Is-60 ġimgħa minn meta ngħatat bidu għal firxa tal-pandemija f'pajjiżna bdiet b'aħbar tajba, kif fl-aħħar 24 siegħa fortunatament ma ġiet irreġistrata l-ebda fatalità kawża tal-COVID-19 bl-ammont tal-vittmi jibqa' 412. Fil-waqt li bejn il-ġimgħa u s-sibt kienu 20 il-każi ġodda tal-virus reġistrati fil-Gżejjer Maltin biex it-total ta' każi reġistrati sa mill-bidu tal-pandemija issa qed jammontaw għal 30,149. Min-naħa l-oħra, il-persuni meqjusa bħala mfejqa fl-aħħar 24 siegħa kienu 57 biex il-każi attivi issa qed jammontaw għal 476. Fil-waqt li sal-ġimgħa it-total ta' persuni li ħadu t-tieni doża tat-tilqima ammontaw għal 98,677. Minħa tagħha matul il-konferenza tal-aħbarijiet tal-ġimgħa, s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci ħabbret illi f'pajjiżna minn barra l-varjant tar-Renju Unit ġew reġistrati wkoll 4 każi tal-varjant tal-Afrika t'isfel u 3 tal-varjant Brażiljan. Bil-Professur Gauci ta' tixtifhem illi dawn tal-aħħar mhux kollha kienu importati. Ma semmejt il-varjant Brażiljan aħna kellna 3 każijiet fejn 2 minnhom kienu koppja li ġew minn barra lura dawn huma importati. U 2 se jkunu qed jitħallew jerġgħu jinġemgħu sa massimu ta' 4 persuni fi spazji pubbliċi bi gruppi ta' persuni li jiltaqgħu fi proprjetajiet residenzjali wkoll ser jiżdied għal 4. It-tnejn ukoll il-ħwienet li jbigħu prodotti meqjusin bħala mhux essenzjali u dawk li jipprovdu servizzi mhux essenzjali se jkunu jistgħu jerġgħu jiftħu, hekk ukoll il-mużewijiet li ser jiftħu għall pubbliku. Dan fl-istess waqt li sissa sidien tar-ristoranti, barijiet, każini, ġims u teatri għadhom ma jafux meta se jkunu jistgħu jerġgħu jiftħu mill-ġdid u jdawru r-rota ekonomika tagħhom.